Ġili titħol ġo post, jew inkella ġo xi dar ta' xi ħadd, ma nafx hekk għax ġratilkom, imma lili ġratli u li tant tħossok welcome li tintefa' fuq is-sufan u tispiċċa torqdilhom hekk. Daskemm il-post huwa warm. Issa jiena llum ġejt niltaqa' ma' Angelo għax din il-biċċa xogħol ma ssirx b'kombinazzjoni imma jsir għaliex il-finishings u l-furnishings ikunu imqiedin fil-post it-tajjeb, għażlu l-affarijiet it-tajbin. Tista' tispjegalna ftit għax inti l-espert mhux jiena. Għalxiex nintefa' fuq dak is-sufan jkolli ftit norqos. Imma ġieli mmurġa x'imkien ġo post ieħor u hekk ma jkollokx ftit torqos. Ma nimx kif nispjega eżatt. Eżatt, le, bażikament kif qed tgħid inti huwa importanti ħafna li tkun f'post id-dar tiegħek tkun tinħass u tidher warm. Għax ovvjament wara ġurnata xogħol, wara long days, titmur x'imkien you feel at home, you feel safe, you feel relaxed u allura huwa importanti ħafna. Issa, kif toħloq dan l-ambjent, hemm diversi fatturi. Mela l-ewenet, ovvjament, id-dawl li tuża huwa importanti ħafna. Ma tistax lek trid post warm u cozy tuża pereżempju dawl li huwa abjad, li huwa dawl qawwi. Forsi tmur iktar għal dawl li huwa warm, huwa jew ankella tuża sistema dimibel biex inti tkun tista' tadatta għal dak l-ambjent li trid. Fatturi ieħor importanti huwa il-kuluri li tagħżel ovvjament, il-kuluri tagħżel fil-seba tal-ħitan, fil-flamara, fil-sufan, etc. Dan għax ovvjament ċertu kuluri ħajdru iktar warm u kif tikkombinhom flimkien, pereżempju jekk inti daħħalt gris. Biss ħajder forsi dal ħafna, monotoni. Però lek tikkombina ċertu kuluri miegħu, pereżempju jien naf xi mustard yellow jew xi tea, hemmhekk ħadd tagħmel combination sabiħa u xorta bqajt warm. Ħaġa oħra li huwa fattur importanti wkoll huwa l-textures. Tuża textures differenti, pereżempju ddaħħal iktar jien naf xi iktar fabrics, iktar jinaf xi fer, xi tapiti. U forsi biex ikun warm anka l-ġilda tista' ddaħħal, imma ikun hemm taħlita differenti ta' textures. Xi ħaġa oħra li jikkombina sabiħ huwa li ddaħħal ċertu metall, pereżempju copper jew xi brass. Id-daħal ftit xajn biex anka inti pers forsi il-kamra tkun forsi daqsxejn mudlama jew daqsxejn kuluri dal inti qed taħħal dak inaqa spark fih. Allura qed toħloq qed tagħmel bilanċ bejn it-textures u l-kuluri. Sewa. Issa ħaġa oħra li tajjeb ngħidu u decorations ukoll ħadd tagħmel differenza kbira. I mean ovvjament tmur iktar affajiet li huma rounded, iktar curves, iktar mhux affarijiet sharp, iktar mhux iktar pereżempju straight lines jagħmlu l-post forsi jidhru daqsxejn iktar sharp, jidhru iktar cold. Jiġifieri anka Iva. Per eżempju, jinaf mejda li għandak tar straight lines. Ħatta deri forsi naq iktar kod mill-li mejda li għadak xejn iktar fit-tont. Fin dawn kolla jgħamlu differenza tal-qasam.